xi qabelkom għal il-lum. U bħal ma seba meta jinqata' jinixxi d-demm, hekk ukoll l-aħbar tnixxi fuq dan il-programm. Shooter. Jizek rużar briffa ħdej, xejmu ħdej, qed Jillaqatni xi ħaġa li xtaqt naqsam miegħek. Dak kien hemm barrani li kiteb fuq waħda minn das-sajts qabel jiġu Malta insomma. U kiteb u staqsa, peress li ġej is-sajf Malta, ngħaddi b'fan normali jew ikolli bżonn air conditioner. Issa jena din naħseb li hija mistoqsija kruċjali ħafna, jena raw in-nies x'jaħsbu u ntikom ftit tips ukoll ibqgħu. Għandi ħabib tiegħi. Jismu Amir jismu. U ġej oqgħod Malta. Taħseb li fis-sajf jgħaddi mingħajr ma jkollu air condition. Bil-fan biss. Bil-fan jgħaddi naħseb. Jgħaddi. Impossibbli naħseb jien. Impossibbli għalik, ma toħodx mingħajru. Diffiċli. Kollu fan, ġifieri. Xejn. Xejn. Xi parir ittieħ inti bħala kemm ilek tgħix Malta? Allura bil-fan jgħaddi jew bil condition bil-fors? Jgħaddi bil-fan. Jgħaddi bil-fan. You spent one summer here in Malta? Yes. And you use the fan or the air condition? Air condition. Naħseb air condition aħjar ta' Aħjar. Inti biex taħdem air condition jew fan? Bit-tnejn to. Bit-tnejn? U l-imti preferi? Niprefer air condition. Oh, fun is okay. It's okay. You don't have air condition. Because I didn't experience yet the summer here. Ir-risposti huma varji, però fil-verità m'hemmx risposta waħda. Għaliex il-fan x'jagħmel? Il-fan jitfalek l-arja u ikun qed ikessaħlek jew ineħħilek l-ara minn fuqek. Issa l-air condition jagħmel bejwed ukoll l-istess ħaġa. L-unika ħaġa li iktar sofistikat u ovvjament ikun qed jarmi isħana il-barra. Issa biżgur inkunu qed ngħinu lil ħabib tagħna Amir, dawn huma l-linji gwida li wieħed irid jimxi fuqhom. Mela, one, il-budget, jekk għandek il-flus biex tħallas l-AC, ovvjament tista' taqbad u tażel l-AC, però mhux bil-fors. Ġifieri jekk għandek il-lussu li l-fan tista' tagħmlu viċin tiegħek kważi bil-fan biss se tgħaddi. Jiġifieri u anke jekk it-temperatura ma tkunx taqbes 30 grad, fan għandu jkun biżżejjed. Jekk imbagħad biżna 30 grad Celsius, omdu taffordja li tħallas u qed tipprova tkessaħ kamra kbira, hemmhekk tħares lejn xejn iktar ħares lejn l-AC. Use your headphone a lot? Yes. Le, mux dejjem. Imma spiss. Spiss, so, għax issa xrajtom. Immisma, iżommhom għoljien. Iżommhom għoljien. Mela. U għoljien. Ejjala. U għoljien. Għajt il-vereta. 60 euros. Le, mux għoljien il-flus, għoljien il-sound. Ija. Iżommhom għoli. Dejjem. Orina x'għandek fidik. Mobile. Headphones. Il-headphones dejjem iżommhom. Kullimkien. Ġifieri u anke d-dar tisma' television hekk bil-headphones. Skon, ma nkun qed nilagħbu iktar. U żommu għali. Ejja. Ibża lihom għax ħafna żgħażagħ qed jitilfu smieħ minħabba ħsejjeż u f'idnejhom. Inti dejjem bil-headphones? Fem, ħafna. Spiss. ħafna. U tżommhom għoljien? Għajt il-verità. Issa, kont taf illi ħsejjeż għoljien fil-widnej jikkawżaw? Fem, ija ma nkun komdu wkoll bihom. Kun komdu. Imma jekk ta' jien naf 20 sena tkun ma tismax ta'. Ma tkunx daqshekk komdu bro. La fem vera. Ejja, ibża lihom. Ta' ismieħ kontra ta' affarijiet oħra li għandna f'ġiżimna. Jekk tibża għalih jista' jservik sa ma tixjieħ. Imma mbagħad ħafna drabi jiġri tkun esposta ra' ħsejja soljin u li jiġri li jonqoslok ismieħ, speċjalment f'nies kbar ta' 70 u 80, ikunu minħabba ħafna ħsejjes ta' xogħol, eċetera, jikkawżalhom nuqqas ta' smieħ. Għalhekk ibżaw għal widnejkom għax il-World Health Organization qed jinnutaw illi ħafna żgħażagħ li qed jużaw il-headphones għal tul ta' ħin b'volum għoli ħafna ħajkunu qegħdin jitilfu smieħ feta ħafna aktar żgħira. U dik jonqosna li jkollna żgħażagħ ma jisimgħu. ħanalqu, mela. għaxina qed nerġa' naħseb fuq il-fannijiet, l-air condition, u nixtieq nistaqsik mistoqsija xejn triki, moħħok hemm. Għaliex taħseb wara li nispiċċaw ix-show aħna fit-teatru ikun hemm misħana? Ma nafx għajdi. Għax jitilqu l-fets.